Fil-ġimgħat li għaddew One News vela kif il-kumpanija Crizim mmexxija minn persuni Maltin kienet qed tagħti l-impressjoni falsa lill-infermiera Pakistani li mingħajr l-intervent tagħha ma setgħux jiġu impjegati mal-Gvern Malti. Oriġinarjament l-infermiera kienu qed jintalbu jiffirmaw kuntratt fejn jintrabtu li jħallsu ma' 3,000 euro kull wieħed f'miżati lil din il-kumpanija. Iktar tard Crizim bdiet tobbliga lill-istess infermiera biex jiddepożitaw mal-1500 euro fil-kont bankarju tagħha qabel ma jkunu ħallew il-Pakistan għal Malta. One News issa jinsab f'pożizzjoni li jiżvela dettalji ġodda dwar l-involviment uffiċjal għoli ħafna fid-Dipartiment tas-Saħħa fl-ingaġġ ta' infermiera mill-Pakistan. L-uffiċjal għoli joqgħod wieħed mill-irħula li jiffurmaw parti mid-distrett elettorali tal-Ministru tas-Saħħa ġew Kassar u huwa qrib ħafna tal-Ministru. Jirriżulta li meta l-maġġoranza assoluta tal-infermiera jkunu ta' nazzjonalità Pakistana, l-interviews isiru dejjem minn dan l-uffiċjal partikolari. Dan imur kontra s-sistema stabilita fejn l-uffiċjal li jagħmel l-interviews normalment ikun 2 gradi biss ogħla mill-grad li għalih ikunu qed isiru l-interviews. Fil-każ tiegħu iżda dan l-uffiċjal qrib ħafna tal-Ministru tas-Saħħa huwa ħafna iktar minn 2 gradi ogħla mill-grad li fih jidħlu jaħdmu fl-Isptar Mater Dei l-infermiera mill-Pakistan. Jirriżulta wkoll li f'ċertu okkażjonijiet uħud mill-interviews li dan l-uffiċjal pubbliku għamel lill-infermiera Pakistani saru saħansitra fid-dar tan-nies li jirrappreżentaw lil Crizim Limited. Ir-riżultat tal-interviews kienu ppubblikati iktar kmieni din is-sena fejn madwar 70% tal-infermiera ingaġġati kienu kollha infermiera mill-Pakistan u mbattati mill-kumpanija Crizim. Ftit iktar minn xarejn ilu, fit-8 ta' Mejju, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat talab lill-Gvern biex jiftaħ inkjesta pubblika dwar l-ingaġġ ta' dawn l-infermiera, iżda sal-lum il-Gvern baqa' jirrifjuta li jilqa' din it-talba.